Venture Capital, inizjattiva li nieda l-Gvern nhar it-tnejn, hija sors alternattiv għal finanzjament tradizzjonali. Din l-inizjattiva se tgħin lil min għandu talent u idea tajba, però m'għandux il-mezzi finanzjarji biex dak it-talent isarfu f'negozju. Għall-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Kurmi, din hija inizjattiva li kien hawn qaċċa għal diversi snin. Venture Capital naħseb kien nuqqas kbir li kellna fil-sistema kollha, fl-ecosystem kollha finanzjarja. Mark Buġeja, wieħed mill-managers tal-kumpanija finanzjarja Grant Thornton, qal li din l-inizjattiva se tkabbar il-potenzjal ekonomiku ta' pajjiżna. Jiena naħseb li qegħdin fi stadju fejn għandna numru ta' proġetti li juru interess f'Malta li jiġu hawnhekk kemm jekk jiġu True Malta Enterprise jew anke minn għaqdiet privati bħal mija tagħna li jiġi li jkollna inquiries biex ikun hemm ċertu interess fil-proġetti li hawn Malta. U sfortunatament dawn l-entrepreneurs mhux dejjem ikollhom aċċess għal funding kemm ikunu jixtiequ. Żied li Venture Capital se tagħmilha iktar faċli biex investiment barrani jiġi pajjiżna. Aħna bħala nies li qegħdin fil-professjoni dejjem nieħdu gost li jkun hemm inizjattivi bħal dawn għax iktar tagħmilha possibbli biex xi ħadd li qed iħares lejn Malta jekk m'għandux biżżejjed financing tagħmel lilu faċli biex nattraktihom għal pajjiżna.